Bulgara ta' 30 sena li tresqet quddiem il-qorti wara li kienet arrestata ftit qabel ħallit Malta baqgħet miżmuma arrestata wara li wieġbet mhux ħatja tal-akkużi miġjuba kontriha. Marjana Borisova kemm il-darba ġiet Malta qabel din id-darba u maħsub li kienet tiġi biex tisraq mill-bwiet, pickpocketing. Kien grazzi għal filmati ta' CCTV li waslu biex il-pulizija identifikaw lil mara li kienet wetqet sensiela ta' serqiet minn diversi lokalitajiet madwar Malta. Eventwalment kienet informazzjoni lil pulizija li l-mara kienet se tħalli l-pajjiż li wassal għall-arrest fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Fost l-akkużi miġjuba kontriha kien hemm serq ta' envelop bil-flus minn ġakketta f'ħanut tal-ħwejjeġ fi triq ir-Repubblika l-Belt, serq ieħor kien jammonta l-serq ta' kartiera, credit cards u dokumenti personali oħra minn mara fil-Mosta li eventwalment saret serqa ta' 500 euro minn ATM fil-Mosta stess. Kien hemm akkużi oħra relatati ma' serq simili f'partijiet oħra tal-Gżejjer Maltin. Borisova wieġbet mhux ħatja tal-akkużi miġjuba kontriha jumejn ilu żewġ nisa Bulgari oħra ammettew reati simili u ntbagħtu 18-il xahar ħabs. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-Ispettur Jeffrey Scicluna.